Attentat minn Arnold Kassola fuq il-medja soċjali biex iżebbla l-ħidma tal-gvern fil-qasam artistiku spiċċa sfaxxa fix-xejn, mhux tal-li hekk tal-li ġibed li ammont sostanzjali ta' kritika għal mod ta' kif ipprova jqarraq b'sitwazzjoni għal gwadan politiku. Fil-fatt, fil-mira ta' Kassola kien hemm il-programm estensiv ta' attivitajiet kulturali, artistiċi u mużikali f'kull rokna ta' Għawdex matul is-sajf kollu li nieda d-Direttorat tal-Wirt Kulturali fih dan il-Ministeru għal Għawdex. Kien hawn li Kassola b'mod qarri isilet ritratt minn attività partikolari fl-imġar biex iseblaħ dan l-avveniment partikolari. Madankollu, minflok sab nies jappoġġjaw il-kritika tiegħu, Kassola li kuljum iniedi kruċċjata ġdida kontra l-gvern sab biss min jikkritikah. Fost l-oħrajn kien hemm min bil-provi xejjen dak kollu li sostna Kassola brabta mal-volum qoli li kienet tikkaratterizza l-attività. Dan il-persuni rimarkaw li fil-waqt li Kassola prova jżeblaħ l-avveniment artistiku imsejjes fuq il-ħiliet tal-artisti ta' talent u lanqas biss kien preżenti fuq il-post. Persuna partikolari tenniet li Kassola għandu jaqaf ixeret il-gideb biex iwassal biss l-aġenda personali tiegħu. Waqt li persuna oħra wkoll ma qablix ma dak li ddikjara Kassola, din sostniet li l-attività artistika kienet proġett tajjeb ħafna li jippromovi t-talent lokali fil-waqt li joffri gost tal-persuni tal-lokal u viżitaturi oħrajn. Quddiem din il-kritika Kassola evidentament skomdu bir-reazzjonijiet li anqal neħħa l-istqarrija fil-post li tella fuq Facebook.